Preview. Preview. Segwaċi tal-Kamra Sportiva nilqawkom mal-programm ieħor ta' Mix Zone. Programm pożittiv ieħor għal supporters tal-Liverpool fej il-Liverpool rebħu barra minn darhom ġewwa l-Molineux kontra l-Wolverhampton bl-iskor ta' 3-1. Kienet logħba li l-Liverpool bdewha b'mod verament qiebes, nistgħu ngħidu li kien ħaf fej Liverpool ma għamlu xejn, kienet logħba ferm diffiċli, nistgħu ngħidu li l-Wolves fl-ewwel ħaf kienu superjuri aktar minna, fl-ewwel ħaf rajna problema kbira fejn McAllister kienet jitlef ħafna blalen u tista' tgħid il-blalen u l-attakki li jagħmlu l-Wolves kontra l-Liverpool ġew minn fuq McAllister. Wieħed għandu jżomm f'moħħu li McAllister għadu ġej minn vjaġġ twil, għadu ġej minn vjaġġ fej kien għadu ġej mis South America ħabba l-lob tal-kwalifikazzjoni u kienet diffiċli għalih biex jaqbad ir-ritmu tal-logħba llum. Il-Wolves nistgħu ngħidu kellhom ħaf eċċellenti, il-Wolves kellhom il-Neto li beda jilgħab il-logħba verament tajba, nistgħu ngħidu li l-ewwel ħaf kien fidejn wieħed mill-aqwa players tagħhom li kien Neto. Il-Liverpool laqqas biss indenjaw jersqu lej il-kaxxa avversarja ta' Wolverhampton u nistgħu ngħidu wkoll li Josesa, il-goaler tal-Wolves, kien telespettatur għal biċċa l-kbira tal-ewwel ħaf. Nistgħu ngħidu li fl-ewwel ħaf kien hemm ukoll nuqqas kbir mill-attakk tal-Liverpool, speċjalment minn Diogo Jota u Cody Gakpo. Ma kienux qed jagħmlu xi prestazzjoni tajba ħafna u forsi jekk irċalqu naqa' ftit fil-43 minute tal-logħba fej kien hemm azzjonijiet li forsi l-Liverpool setgħu jġibu id-draw tal-1-1 fl-aħħar tal-ewwel ħaf, però ma kienx hekk, id-difiża tal-Wolves kienet tajjeb ħafna, l-ewwel ħaf nista' ngħidu il-Nuri kien wieħed mill-aħjar difensuri li kellhom u difensuri ieħor li jogħġobni ħafna u li forsi kien hemm interess anke minn diversi lig fl-Ewropa fosthom is-Serja A u n-Napoli kienu interessati fid-difensur li llum fl-ewwel ħaf nistgħu ngħidu anke nista' ngħid fil-korsa tal-partita sħiħa Max Kilman kien qiegħed tajjeb ħafna, huwa difensur li wkoll personalment jogħġobni u wieħed kieku jikkunsidrah biex jingħaqad ma' skwadra, kieku hemm bżonn ikollok skwadra tajba biex ikun wieħed minn dawk id-difensuri tal-iskwadra tiegħu. Jiena Max Kilman jogħġobni ħafna u nemmen li l-qudiem dan huwa wieħed mill-aħħar staġuni tiegħu mal-Wolves u l-staġun li jmiss fil-transfer window tas-sajf nemmen li mhux ċans aktar kbir jingħaqad ma' tim tajjeb. Gary O'Neill, supporter tal-Wolves, u il-coach tal-Wolves kien wieħed li biddel il-Lopetegui, kien dak il-manager li ħawver minn għandu manager ta' qablu kellu xi disgwit mal-klabb, però wieħed għandu jara jagħti ċans lil O'Neill biex ikollu il-karriera tiegħu mal-Wolves li kellu kemm mhux logħba jew tnejn imma aktar minn logħba jew ħafna logħbiet diffiċli tista' tgħid ukoll kellu logħba diffiċli fil-ftuħ tal-community tiegħu kontra l-United. Forsi kien hemm naqqa kontroversi tal-logħba u nistgħu ngħidu li dakinhar kellhom logħba tajba immens, ġifieri Wolves mhux wieħed li wieħed jaqbad u jarmih, iridu jaqbdu jagħtu ċans biex jaqdu l-chemistry tal-iskwadra. Players għandhom players tajbin ħafna, kellhom ukoll il-Gomez li tab tajjeb, kellhom difensur ieħor, semmejtu l-Nuri, kellhom midfield tajjeb ħafna wkoll ġifieri
Il-Wolves illum fl-ewwel ħaf kienu ferm tajbin. Ovvjament fit-tieni ħaf il-Liverpool ħarġu b'mentalità differenti, bidlu il-McAllister mal-ewwel minn nofs, ġifieri ma żamx postu, daħal ukoll fit-tieni ħaf daħlu Nunes għal Liverpool, Cody Gakpo niżel fin-nofs, daħal Luis Diaz, ġifieri rajna kambjamenti fejn ukoll daħal Harvey Elliott u daw qed insemmi players Luis Diaz, Darwin Nunes, Harvey Elliott huma players li bidlu ħafna il-logħba tal-Liverpool. Darwin Nunes ħoloq tred kbira, Szoboszlai nista' ngħid il-logħba sħiħa li lab għalija kien mutur kbir u qed jirrepeti l-affarijiet li qed jagħmel fil-logħbi ta' qabel, ġifieri qed issi plejer li issibu f'kull parti tal-ground. U di hija xi ħaġa li s-supporters tal-Liverpool kienu ilhom igergru fuqha sena l-oħra. U konna naraw nuqqas kbir fuqha il-midfield. Fl-aħħar għandna midfield li qed issibu kull imkien. Rajna Curtis Jones immatura aktar. Ġifieri kienet logħba tajba l-Liverpool tinħaf bidlu ir-riżultat, rebħu bit-3-1 b'żewġ gols aktar. Rajna li Mohamed Salah kellu 3 assist, l-ewwel gowl li qassam il-Cody Gakpo, u mbagħad ukoll nistgħu ngħidu qassam ballun ieħor lil Andy Robertson, Andy Robertson illum kien tinsewx ġiet nirrekordja wara l-logħba u ħadd ix-xandar nhar it-tnejn. Andy Robertson kien il-kapten tal-logħba, kellna d-difensuri neqsin, Mati flimkien kwan saħ, labu logħba tajba ħafna, Joe Gomez right back flok. Trent Alexander-Arnold għandu injury żgħira, suppost ma jdumx ma jerġa' jiġi lura. Fl-aħħar kon saħ kien bidel ukoll madwar 87 minuta fejn daħal floku Konate li għadu ġej minn injury u ma bedix mal-ewwel. Elliott kellu ballun tajjeb ukoll għalkemm forsi ma ġiex rikonoxxut il-gol f'ismu però ġie rikonoxxut. Bħala on goal mill-iskwadra tal-Wolves. Salah kif ġeġaħet 3 assist, ġifieri l-Liverpool qed nerġgħu naraw dik l-iskwadra li tiċċellenġja lik, dik l-iskwadra li s-sena l-oħra daw il-lob tilfuqhom. Il-Liverpool mixjin fi triq tajba, rebħ oħra importanti, għajna telajni klassifika, għajna inkabru il-vantaġġ fuq id-distak bejn l-avversarji tagħna u l-istaġun jorik mill-bidu fej sejrin il-Liverpool, ġifieri s-sena l-oħra konna bdejna ħażin, ma kenniex dan ir-ritmu tal-logħba għaddej, u darba l-Liverpool juru li ħajkunu qegħdin hemmhekk. Players bħal Diaz u Nunes ma bdewx mill-bidu, però rajna l-impatt li ħallew bħala players kien daħlu, ġifieri Darwin Nunes huwa player li qed jiżviluppa ħafna mal-Liverpool. Luis Diaz fuq il-left nemmen li hu ħajkun dak il-player li hu postu. Ġifieri għandna fejn dawru t-tim, għandna quddiem tajjeb ħafna, għandna players li jistgħu jilagħbu aktar minn pożizzjoni waħda fosthom Szoboszlai, McAllister u Cody Gakpo. Ġifieri hekk inkunu naqalak u ma jkollniex injuries, nemmen li l-Liverpool ħajkunu qegħdin hemm dal-istaġun. Jurgen Klopp ferħam dan it-tim, Jurgen Klopp qed jara bħala challenge, qed jara li bena mhux it-tmien mhux jiġifieri kompla it-tmien tim tiegħu fit-tmien staġun tiegħu, imma għal dan huwa tim ġdid huwa l-ewwel tim tiegħi f'Liverpool version 2. Jiena nista' ngħid overall it-tim kien tajjeb, ma nista' għalkemm forsi fil-ewwel ħaf kienet performance overall ħażina bħala players, nistgħu ngħidu li it-tieni ħaf il-Liverpool bidlu l-logħba, labu futbol differenti ħafna wara international break, is-soltu daw il-logħb aħna nitilfuhom. Fis-sens mhux għax hekk qabel ma l-istaġun l-oħra ma konniex daqshekk ħażin, però dan l-istaġun l-għadda li kellna ma konniex f'dil-pożizzjoni. Illum rajna bankina wkoll b'saħħitha, rajna l-Bajċetix lura, rajna l-Endo lura, ġifieri ħajkonna skwadra tajba. Issa iktar tard fil-ġranet li ġej ħankun qed nilagħbu l-Ewropa League
tazza li Jurgen Klopp m'għandux u naraw fejn nimxu l-qoddim u min ħajkun qed jilgħab. Nemmen li Jurgen Klopp ħajkun qed jipprova players iżgħar u players li forsi ma kellhomx daqshekk parteċipazzjoni fil-logħob tal-Premier League. Jiena żommu waħda x'għandi l-mobile li qed silent u ma nafx meta xempel nirrispondih. Hello? Le ħieta. Le mhux jiena ta' Margona, le mordnajx pizzazz jiena mill-Brighton. Le, żgur mordnajx pizzazz mill-Brighton u żgur mordnajx lieta għax nagħmel bitlet pizzazz mill-Brighton jiena ħija. Naħseb għandek wrong number. Naħseb ma jridux iċemplu lili imma ċemplu irridu jċemplu xi supporter tal-United biex ifakruh fil-performance li kellhom illum. Jiena nħallikom hawn ħanabdu bil-pawża tal-reklami warajja ħajkun hemm Antonello Bela l-editur tal-Kamra Sportiva fejn ħajtkun qed jitkellem dwar it-tellieqa tas-Singapore. Jien ħanejdilkom grazzi tal-li segwejtuna u l-supporters tal-Liverpool ngħidulhom walk on with hope in your hearts and you'll never walk alone. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna. Trattanti tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Insemmilkom ħbibtiegħi x'telli għadna kemm rajna ġewwa Singapore fejn rajna ħafna affarijiet differenti imma l-azzjoni u l-eċitament baqgħu hemmhekk u baqgħu kostanti. Infakkarkom li s-sadim x'għandi diretta daqstant min irid jitkellem jista' jitkellem. Qabel xejn però bħas-soltu naraw naqra r-riżultati li kellna f'Singapore u d-darba naħseb li ħafna nies huma kuntenti. Mhux biss ma rebaħx Max Verstappen, iżda il-Ferrari rebħet permezz ta' Carlos Sainz fit-tieni post. Lando Norris fuq il-McLaren
issa ma nitkellmu wkoll u fit-tielet post spiċċa Sir Lewis Hamilton għat-tim tal-Mercedes. Inkomplu top 10 Charles Leclerc raba l-Ferrari, Max Verstappen il-5 fuq Red Bull, Pierre Gasly s-6 l-Alpine, Oscar Piastri s-7 fuq McLaren, Sergio Perez 8 fuq Tini Red Bull, Liam Lawson id-9 fuq l-Alfa Tauri u Kevin Magnussen fl-10 pożizzjoni fuq Haas. L-aktar veloċi tat-tellieqa għamilha Sir Lewis Hamilton flep 47 ħin ta' minum ta' 35.867. Deġa wkoll qegħdin naraw xi kummenti mingħand Franco Aloisio fejn qed jgħidilna grande weekend, grande Ferrari. U mbagħad ukoll għal proset lil Kopajt Krista Biċċajta li jagħmel tal-pizzet tal-Brighton għat-tim ta' Manchester United imma dik wkoll freda fuq futbol Ingliż. Jiena iktar mill-grande Ferrari illum ngħid grande Sainz. Ovvjament proset lit-tifożi tal-rebħa tat-tim tagħhom dika. Però llum jien ngħid grande Sainz u nkompli nikkonferma li grande Sainz. Il għaliex illum fl-opinjoni tiegħi Sainz għamel rebħa tattika fejn għamel l-aħjar riżultat possibbli b'inqas sforz. Tire management meta mbagħad ġejna s-CMO il-prova jagħmel imexxi l-pass imma jien fil-fema tiegħi llum Sainz rebaħ rebħa tattika u kompla jikkonferma kemm l-Ispanjol huwa sewwieq tajjeb u llum ħadd pjaċir illi jiena mhux-soltu ħankun onestin għall-Ferrari tafu li nqishom bħala rivali tiegħi. Imma llum ħadd pjaċir li rebaħ Sainz u ħadd pjaċir li rebaħ Sainz ukoll minħabba dawk ċerti supporters tal-Ferrari li għadhom jaħilfu Leclerc number 1 driver. Issa, bib tiegħi supporters tal-Ferrari, ma tistgħux tgħidu hekk. Għandkom żewġ sewwieqa talent indas. U ir-rebħa tal-lum uriet biċ-ċar dak kollu. Jiena Carlos Sainz ma bdejtx bl-ammirazzjoni tiegħi lejh minn meta kien magħna fil-perjodu 2019-2020. Jiena Sainz ili narah bħala sewwieq validu u kapaċi minn żmien it-Toro Rosso fejn f'din l-istess trakka irnexxielu jġib riżultati illi fuq dik il-karozza ftit stajna nimmaġinaw li jġibuhom, qed nirreferi għar-raba' post li rnexxielu jġib ser żbaljat fl-2017. Carlos Sainz huwa sewwieq validu, huwa sewwieq bravu illi issa speċjalment wara llum iridu jew ma jridux il-Ferrari iridu jagħtu kasu u mhux naraw xi purċinellata bħalma rajna fit-sajf saħansitra kien imdwiel iċedi postu fil-pit lane. U nispera li wara llum dan il-messaġġ jasal. Jiena fil-fatt ukoll fil-forums bdejt innigges ftit waqt it-tellieqa meta kienu Sainz u Leclerc l-ewwel. Bdejt ngħidilhom allura Sainz sa fl-imma ħajkollu jċedilu Leclerc. Dak li din ma saret u ngħidu kollu Sainz ilu weekend sħiħ fuq quddiem. Ġab l-aħjar ħin fil-ewwel sessjoni tal-provi liberi, fil-practice 3, ħal pole position, mela fejn ma m'għandux jirbaħu. Però llum rebaħ bl-umuri u rebaħ għax uża moħħu. Għaldaqstant, applaws il-Ferrari, imma applaws ikbar il-Carlos illum. Leclerc spiċċa rebaħ, il-Ferrari labu wkoll nirreferi wara moti tiegħi
Il-Ferrari fil-fatt labu karta illi bdew bir-rotom u mbagħad qelbuh għall-benzin biss pruvaw jagħmlu double stacking illi trietu ħażin, ċali fl-ewwel parti tat-tellieqa meta rtira jidher li meta rtira Ocon jew u le mhux meta rtira Ocon ftit qabel kien hemm fi safety car iva meta Sargent kellu jidħol fil-pits Volderi illum naħseb li ċali kien żventurat. Bas kif jgħidu once loss is another's gain. Ollum wieħed mill-iktar nies li gwadanja biex ikkompli jagħmilli l-weekend sportiv perfett huwa Lando Norris illi bl-aġġornament il-ġodda tal-McLaren irnexxielu jispiċċa fit-tieni post punt 8 sekondi fil-fatt bid-DRS, bit-tattiċi ta' Sainz indirettament għenna biex niksbu podju ieħor u ovvjament ninsab sodisfat ħafna bil-wirja ta' Lando llum kuntent ukoll għall-fatt li Piastri irnexxielu jidħol fil-punti Silma spiċċa s-seba' karozza mhux kompletament aġġornata jiġifieri llum ġejna intejbu u għalkemm ħanafas ftit il-gass meta tħares lejn il-klassifika twali tal-kostrutturi u l-andament tagħna u tal-Aston Martin jien illum nibki il-perjodu li ħlejna fl-ewwel parti tal-kampjonat meta l-Aston Martin bdew iġibu l-punti li llum il-ġurnata qed jiswewhom bitqlu deb għaliex iktaraw it-tistak u tqis illi Stroll ma sarx. Il-bieraħ kompla juri bir-rispett kollu kemm sewwi useless għax dik hija l-kelma eżatt. Alonso llum smajni jikkritika lit-tim jgħid dik is undraivable għall-ewwel darba fi żmien tiegħu mal-Aston Martin. Jiena nazzarda ngħid illi kieku l-McLaren bdiet tajjeb illum qegħdin nirraba' kif ngħid qegħdin nirraba' komdi, imma qegħdin nitrilbu mal-Aston Martin għar-raba' post. Għaldaqstant bravu Lando, bravu Oscar, grazzi lit-tim nofru miħin quddiem mhux fit-tlielem li ġejjin inkomplu ntellaw il-punti u nkomplu ntellaw biex naraw qed jirnexxielna naqsu dak id-distak fuq il-kampjon ta' kostruturi ġenerali nitkellem iżjed tard. Niġu sal-Mercedes illi naħseb kienu sventurati il-Mercedes labu karta fl-aħħar safety car meta daħlu lil Hamilton u lil Russell biex jibdlulhom il-mediums irnexxielhom jiġu ma' Sainz u ma' Norris u ma' Leclerc, qabżu Leclerc, biex mbagħad Russell għamel żball fl-aħħar lep u tila f'podju il-sena kien maċ-ċilment tiegħu dak il-podju li eventwalment imbagħad igwadanja Sir Lewis Hamilton li kif ser naraw iżjed il-qudiem ukoll issa tela fit-tielet post tal-kampjonat tas-sewwieqa. Jiġifieri illum il-Mercedes labu karta ħanejdu l-vampire wara kollox podju huwa podju. Issa Russell kien żventurat illi dak il-żball fl-aħħar biss ħanejdu hekk naħseb kieku kont supporter tal-Mercedes ma nafx hekk kien supporters tal-Mercedes qegħdin jarawna llum fil-fatt l-kumment ta' Gracing Grek issa naqrah ukoll meta niġu għall-klassifika tas-sewwieqa naħseb kont supporter tal-Mercedes illum xorta waħda nkun kuntent. Tim illum ma nafx kemm għandu ikun kuntent huwa t-tim tar-Red Bull illi ra d-dominju tiegħu jisfaxxa u kif jisfaxxa. Il-karozza ma qabdet ċart f'Singapore iktar naħseb illi llum Verstappen jispiċċa l-5 u Perez jispiċċa 8 naħseb illi Red Bull illum illimitaw id-danni. Għalkemm ħanagħmel parentesi żgħira jiena meta ngħid xi ħaġa bħal nhar it-tlieta ma ngħidix biex nispara. Volderi meta smajt dak il-kumment ta' Helmut Marko li qal beda jipalla kontra Perez, issa l-FIA tagħtu warning. Warning dovuta għax kien ilu jpalla żejjed. Biss ċeku
naħseb illi hemm bżonn ta' minqabas anki biex mattihom xi jgħidu lil Horner u l-Marko. Naħseb illi tmien post kien naqra deludenti meta tqis il-karozza illi għandkom ir-Red Bull. Timu għal kellu riżultat tajjeb kien l-Alpin li ġissitta bi Pierre Gasly illi ħanajdu hekk. Wit u għanekfilu jħol punti. U llum rajna l-lim Lozin id-debuttant jimpressjona billi jużaw punti telli tajba għas-sewwieq minn New Zealand illi żgur sa saħħaħlu l-kredenzjali il-sena d-dieħla naraw fit-tim tal-Alfa Tauri. Bħal sewwieq titolari il-problema hija jekk jintażel Lozin min se jibqa' barra bejn Ricciardo u Tsunoda. Tsunoda li llum ma spiċċax ma bedix it-tellieqa minħabba illi kellu puncher mirtija fl-ewwel lep. Interessanti naraw naqra id-dinamika f'dak tim se jiġri biss illum Lozin ħalla żgur impressjoni tajba mhux biss fuq is-sidin tal-Alfa Tauri iżda fuq kollox fuq il-gbarat tagħhom id-duo Horner Marko ta' Red Bull illi jistgħu juraw kif se idawru l-karti fit-timijiet l-oħra. Tar kummenta Franco Aloisio fejn jgħid li l-bidla fir-regolamenti affettwathom ħażin. Issa rridu naraw se jiġri fil-Ġappun il-ġimgħa d-dieħla. Franco naqbel miegħek perfettament issa l-ġimgħa d-dieħla naraw se jiġri ġewwa Suzuka fit-trakka tal-Honda fejn żgur wieħed jistenna li Red Bull tmur tajjeb. L-ħaseb fiż-żona punti kien Kevin Magnussen, punt importanti għal ħass wara l-kwalifika eċċellenti li kellhom il-bieraħ. Naħseb li Gunter Steiner illum għandu fejn jkun kuntent Kevin Magnussen u il-riżultat illi id-Danis ġab ovvjament nitkellem fuq sewwieq li fil-fema tiegħi huwa sewwieq bravu u huwa sewwieq validissimu. Mela, ħalna tu naħar s-salejn il-klassifika ta' sewwieqa fit-tmiem il-Grand Prix ta' Singapore u mbagħad nagħmlu l-kumment ta' Gretchen Grek. Max Verstappen 374, Sergio Perez 223, Lewis Hamilton 180, Fernando Alonso 170, Carlos Sainz 142, għaraw għal differenza bejn Sainz u Leclerc. Leclerc għandu 123, so much for Leclerc being Ferrari's first driver. Naħseb illi trakka qed tagħti risposta l kulħadd. George Russell 109, Lando Norris 97 u mbagħad hemm is-sewwieqa l-oħra mill-11 l-isfel, Oscar Piastri qiegħed 13 minn 42. Naħseb dik il-battalja l-11 post se tkun interessanti hemmhekk bejn Stroll, Gasly, Piastri u Ocon li l-lum jara żmienu awguri Esteban. U fuq kollox awguri lill-kbir Damon Hill li l-lum jara 63 sena. Alban 21, Hulkenberg, Bottas, Tsunoda, Magnussen u Lawson hemmhekk il-klassifika tas-sewwieqa. Gretchen Grek qed jgħidilna illum rajna l-Hamilton jaqbes il-Alonso fil-punti qed jiġu ħsieb jekk possibilment jista' jilħaq lil Perez għat-tieni post lejn il-kampjonat. Però naħseb illi huwa diffiċli. Gretchen, jiena ma nemminx li Hamilton ħajaqbes il-Perez. Imma huwa propju għalhekk illi jiena għadni m'iniex konvint illi Perez se jżomm postu ma' Red Bull fl-24. Il għaliex jiena l-biżarat li jekk jiġri xi ħaġa u Perez jitlef dak it-tieni post, awtomatikament jitlef is-siġġu wkoll. Jiena mhux inbilli Perez għandu kuntratt sal-24. Qabel ma nismaħħa minn Helmut Marko u Christian Horner li Sergio Perez huwa postu ħajbqa' hemm, jien ma nemmin. Għad hemm wisq paroli fuq il-Messikan u fuq l-andament tiegħu. Klassifika tal-kostrutturi anzi qabel klassifika tal-kostrutturi kollu jkom il-grafika illi batilna Andrew Zarb fejn fiha wkoll naraw meta Verstappen huwa l-ewwel ċans tiegħu li jirbaħ il-kampjonat. Wara r-riżultat tal-lum nistgħu ninsew li jieħdu f'Suzuka l-ewwel ċans tiegħu huwa fil-qatar. Qegħdin naraw hawnhekk il-mowsux qed jibponta imma hija rridu naraw fejn dak il-146 Voldy Verstappen l-ewwel ċans tiegħu huwa li jirbaħ il-kampjonat ġewwa il-qatar ovvjament. F'dak il-każ it's a matter of
meta milli jekk għal Max illi jieħu bdejla titlu konsekuttiv. Imma issa biex naraw il-klassifika tal-kostrutturi kif qed ngħidu Red Bull 596 tilfu l-ewwel match point, Mercedes 281 u issa bażikament il-Mercedes għandhom bżonn ċoe il-Red Bull prattikament fat li l-on 21 punt biex isiru champions. Ferrari 265 qabża importanti wara s-suċċess ta' Sainz tal-lum, Aston Martin 217, McLaren 139, għadna lura imma għal-issa qafaw Alpine 81, Williams 21, Haas 12, Alfa 10 u Alfa Tauri 5 dik hija s-sitwazzjoni fil-klassifika tal-kostrutturi. Issa, il-ġimgħa d-dieħla jkollna l-Grand Prix tal-Ġappun ġewwa Suzuka fejn ukoll naraw ir-Red Bull jirnexxilhom xi jalqu l-kampjonat tal-kostrutturi almenu. Ovvjament jien minn naħtejn nispera li McLaren tkompli fejn ħallejna f'Singapore imma dik hija storja oħra. Jiena għalissa ser naqaf hawnhekk, nirringrazzja qabel xejn lill-sponsors tagħna illi huma il-Katalan, Game Breaker, Spaces u The Barber ma nħeġġkom biex ukoll tużaw is-servizz tagħhom il għaliex indirettament tkun qed intejnu l-kamra sportiva tikber fid-dak li jidħol inkomplu ntellaw ħafna l-kontenut kollu li qed intellaw ta' kuljum. Infakkarkom ukoll illi dan il-programm jekk mhux minn hawn ftit ieħor iżjed tard illejla ikun fuq il-YouTube channel tagħna għaldaqstant tidħlu hemmhekk tinsewx tafsu dik is-subscribe ħalli ukoll inkomplu inkabru il-familja tagħna fih dan il-YouTube channel u fakrukom ukoll illi l-Facebook page fatlilna biss 60 follower biex immissu 6000. Grazzi ukoll lil min qed isegwina. L-appuntament tagħna magħkom ser ikun il-lejla għall-ħabta tad-9 neskwart fejn hemmhekk sejrin nitkellmu dwar il-kampjonat Taljan, però mhux hekk biss jien se nerġa' nkun hemm imma ser inkun qed inkellimkom fuq xi ħaġa oħra illejla. Niltaqgħu!